l-Odwa Tajba. Nilqakom għall-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista. Dan hu l-qaddis li niċċelebraw ukoll it-twelid tiegħu. Huwa l-qaddis li kif se ngħidu fit-talba ftit ieħor kien prekursur ta' Ġesu mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt, kif se naraw illum ukoll mill-qari mill-kelma t'Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Taw ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti rid li San Ġwan Battista jkun il-prekursur ta' ibnek mhux biss fil-ħajja iżda wkoll fil-mewt. Għatina li bħalma hu sofra l-martirju għall-verità u għall-ġustizzja, hekk ukoll aħna nissiltu bil-qawwa biex niddefendu t-tagħlim tiegħek. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-mulej kellimni u qalli: ħażżem ġenbejk, qum u għajdilhom kull ma ordnajtlek. La tibżax minnhom għax inkella nbeżżek jien qudiemhom. Arani, illum se nagħmel minnek belt fortizza, kolonna tal-ħadid, ħajt tal-bronż, kontra l-pajjiż kollu, kontra Slaten ta' Ġuta u l-prinċpijiet tiegħu, kontra l-qassisin tiegħu u l-poplu kollu tal-pajjiż. Huma jeħduha kontrik, imma ma jagħmlulek xejn, għax jiena nkun miegħek, kelma tal-mulej, biex neħilsek minnhom. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajl mill-Alla. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej innistken ma jkolli qatt għax ninfixel. Fil-ġustizzja tiegħek ħolni u eħlisni, mejjel widintek lejja u salvani. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun għalija s-sur tal-ken u fortizza qawwija għal-ħelsien tiegħi. Għax blata tiegħi u fortizza tiegħi int, Alla tiegħi eħlisni minit il-ħażin. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax int mulej it-tama tiegħi, mulej int il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek intlaqt sa minn ġu fommi, minn ħdan ommi inti ħatni. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek, kull jum is-salvazzjoni tiegħek. O Alla, sa minn żożiti intallimtni u jiena xandar sissa l-eġubijiet tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Ħenin dawk li huma ppersegwitati minħabba fil-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet.
ma'kom. miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Erodi bat jarresta il-Ġwanni u qaflu fil-ħabs minħabba f'Erodja mart ħuħ Filippu billi kien iżewweġahu għax Ġwanni li l-Erodi kien jgħidlu ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Għalhekk Erodja saret tobodu u kienet trid toqtlu imma ma kienx tista' għax Erodi li kien jaf x'raġel tajjeb u qaddis kien Ġwanni kien jibża minnu u kien ħarsu mill-lawġ u kien iħobb joqgħod jisimgħu għad li kien jibqa' mħasseb ħafna wara li jisimgħu. Mela wasal jum tajjeb meta Erodi għalaq sninu u għamel ikra l-kbarat tiegħu lill-Uffiċjali għolja u lill-aqwa nies tal-Galilija. Bint Erodja daħlet tisfen u oġbot lil Erodi u lill-mistednin tiegħu. Is-sultan qal lit-tfajla itlobni kull ma trid u jien natik kull ma titlobni. U qalilha bħalfilha titlobni x'titlobni kollox natik imqarnu f'sis-saltna tiegħi. Dik ħarġet u marret tistaqsi lill-omma tgħid nitolbu. Ras Ġwanni il-Battista wieġbet dik. Malajr reġgħet daħlet traġġel quddiem is-sultan talbitu qaltlu irridek issa stess tagħtini ras Ġwanni il-Battista fuq platt. Tnikket għall-aħħar is-sultan iżda minħabba fil-ġurament u l-mistednin ma rridx jerġa' lura mill-kelma li ta' malajr is-sultan bat soldat minn ta' madwaru u ordnalu li jġibu rasu. Dak mar u għatalu rasu fil-ħabs, imbagħad ġiba fuq platt u tali tfajla u tfajla marret tagħta lill-omma. Meta d-dixxipli tiegħu semgħu b'dan, ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh ġo qabar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-istorja tal-qtil ta' Ġwanni il-Battista hija storja kera, makabra, u fiha hemm konċentrazzjoni ta' ħażen. Qisu dnub iwassal għal ieħor. Naraw l-ewwel nett il-mibeda. Il-mibeda li kellha f'qalba Erodja ma kienx taħmlu Ġwanni il-Battista. L-ewwel ġalet il-Erodi jitfgħu il-ħabs, jaqflu hemm, illa li Ġwanni il-Battista kien jgħidlu l-Erodi ma tistax iżomma int il-mara ta' ħuk. Imbagħad komplet biex din mibeda kibret f'qalba u ridet toqtlu. Ġiet imbagħad din l-okkażjoni ġiet għax-xoqqa f'Moċ hawnhekk propju il għaliex binta illi kienet żifnet u qalilha nagħtik kull ma trid Erodi ġiet biex tistaqsiha x'nitolbu u qaltilha irrid ras Ġwanni il-Battista. Itolbu ras Ġwanni il-Battista. Notaw, mhux biss toqtlu ridet imma tivvendika ruħha. Għax meta għatalu rasu Ġwanni il-Battista, jiġifieri għatet minn fejn kien ġej il-kelma ta' Ġwanni il-Battista li kien jgħidilha l-verità li kienet tant tkidda. Għandna konċentrazzjoni ta' ħażen illa li għandna wkoll hawnhekk f'din l-istorja inħossu kemm il-valur tal-ħajja ma kienx jeżisti. Il-ħajja għalihom ma kienet tfisser xejn. Illa għaliex ħadd hawnhekk ma jgħid isma' inti bniedem għax ma taqbilx miegħu tista' teliminah, tista' toqtlu illa għaliex għandek kontrih. U għaw jgħid illi Erodi stess kien lil Ġwanni joqgħod jisimgħu iħarsu mill-lawġ jgħid. Imma mbagħad għax qalilhom u qal quddiem l-oħrajn
il-fizzjali u l-kapijiet qal li natik kull ma titlobni, il-bint Erodja. Allura mbagħad biex ma jiksirx kelmtu joqtol Ġwan il-Battista. Ara kemm il-ħajja ma kienx tiswa. Ġifieri għamel hekk biex ma jiksirx kelmtu. Imma joqtol ħajja ta' bniedem. Għalhekk hawnhekk għandna konċentrazzjoni ta' ħażen. Imma qalb dal-ħażen kollu għandna din ix-xhieda sabiħa ta' Ġwan il-Battista. Kif ifisser sabiħ mod sabiħ San Pawl fejn kotor id-dnub kotrot il-grazzja. U għandna din ix-xhieda ta' Ġwan il-Battista illi kien dejjem fidil lejn Alla u l-kelma tiegħu u li kien jgħid il-verità bla biża' u kien jgħid dak li huwa sewwa u jaħdem għall-ġustizzja mingħajr biża'. U anki meta tefgħu il-ħabs baqa' kien jaf illi se jħallas prezz għal din il-fedeltà tiegħu ma kien lest li jibqa' fidil sal-aħħar u ħallas l-aqwa prezz il għaliex miet propju biex ikun xhieda tal-verità u xhieda tal-kelma ta' Alla. Dan ir-rakkont lilna jgħidilna ħafna l-ħajja tagħna ħansemmi 3 affarijiet jiena. L-ewwel nett irridu noqogħdu attenti mill-mibeda. Ma nħalluwiex tinbet f'qalbna għax il-mibeda jekk takkimna tmexxina għal ħafna ħażen. Tant anki taqra fuq social media, fuq l-internet, imma kliem li huwa frott tal-mibeda u tant jagħmel ħsara. Il-mibeda twassal għal ħafna ħażen bħalma rajna hawnhekk. It-tieni li aħna dejjem nożżu l-ħajja kontra hawnhekk x'għamlu hawn li għalihom il-ħajja ma kienx tiswa, aħna nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u nożżu l-ħajja bl-imħabba. U t-tielet ħaġa wkoll li nitalmu minn Ġwan il-Battista li aħna nagħtu xhieda tal-fidi tagħna u nagħmlu dan mingħajr biża'. M'għandniex għalfejn nibżgħu jew nistħu nuru li aħna nemmnu. Anki jekk dan ifisser kultant dibatija jew sagrifiċċju jew ngħaddu minn mumenti diffiċli, imma għandna nibqgħu dejjem fidili lejn il-kelma ta' Alla u lejn dak illi hu sewwa u ġust. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja llum speċjalment li jeħlisna mill-mibeda, li jgħinna dejjem nożżu l-ħajja u li jgħinna biex inkunu fil-ħajja tagħna xhieda tiegħu u tal-kelma tiegħu bla biża'. Nresqu issa t-talbiet tagħna lil Alla din it-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja biex tkompli twassal il-bxara tajba mingħajr biża' u dejjem b'fedeltà sħiħa lejn il-kelma ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna nkunu xhieda fil-ħajja tagħna, xhieda tal-Evanġelju u nagħmlu dan anke meta jfisser tbatija lina jew sagrifiċċju. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-insara kollha li huma ppersegwitati minħabba il-fidi tagħhom u daw kollha li huma ppersegwitati minħabba s-sewwa u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta jew ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk illi u speċjali għal dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek
u tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbhom. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej bl-offerta li qegħdin nagħmlulek nitolbuk li żommna fit-triq id-dritta tiegħek kif għallimilna San Ġwan Battista l-leħen jgħajjad fid-deżert u rjinna b'qawwa kbira bit-tixrid ta' demmu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għal ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista l-prekursur ta' ibnek li jintollejtu fil-qawwaġieħ fuq żaw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu u qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Ammed bl-ilma lil-mintana l-mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu ta' l-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħru fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu minn dal-ħobs u nixorbu minn dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej s-sama tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Bittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, Għafrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanix fit tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija.
Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Aħna unġeddu t-tifkira tad-daħla ta' San Ġwan Battista fis-sema. Nitolbuk mulej biex nitalmu nagħtu ġieħ is-sagramenti tas-salvazzjoni tagħna li rċevejna u nħossu l-ferħ tal-ħidma tagħhom fina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fit-tifkira tal-martirju ta' San Ġwan Battista nitolbu llum f'dan ir-Rożarju għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda minħabba l-ħidma tagħhom għall-ġustizzja u għas-sewwa. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana minn. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobieta ħarista minna tal-infern. Kull ġenera u kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misseru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kolla u id-dawk li liktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrina dobiet ħarisna minna tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrenna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenerweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix it-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarisna minna tal-infern. Kull ġenerweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turframent il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħanix it-tiġrib iżdaħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja memlija l-mulejmijak, imbirk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben għanda li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza ċebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina.
Xebba, Itlob għalina. It-tama, Itlob għalina. Liżjed safja, Itlob għalina. Liżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. ammara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. ammara ta' kull grazzja, Itlob għalina. ammara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-appostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju Itlob mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina itlob għalina għaddisa Alla, biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. għatilinna għaddija tiegħek mullejanna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. San Juan Battista, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.